Mena, għanitkelmu kif tkabru l-water lili, dan kon xajt fi dżerja, ikollom taħt maqtu u lest. Għan taħt ikun maqtu naqa, maqtu barra. U kull ma għamilt, tista tagħmilhom vażett u tibdellilma kuljum. Imma ngħidilkom il-verità ma kalli xabti noqgħod nilgħab. Ovvjament trid tiżraħħom fl-ilma jew tidfaħħom fl-ilma meta jkun saħan it-temp, jiġifieri dan normalment minn April il quddiem, u jinqbad u tfajthom mhex borża tal-mexx, jiġifieri bħal din tas-souvenirs li tissejjaħ organza bek. Fajta ġa fija l-ħaġa waħda għax kibda jikolla l-bebbux, ma nsibux tarf. U allura hekk għandi ċ-ċirkolazzjoni biżejjed li mhux ħanoħloq problemi jew li l-maddej u ma jiżviluppaw għax l-għadira jasħuna. Fl-istess waqt għandna ftit kumpanija ta' żrinġijiet, għandna t-nejnem u joħraw, u anki tadpoles jekk taraw għan taħt. Issa ddew. Jiġifieri kull ma tridu huwa tiżerewhom fl-ilma, tazzuhom fl-ilma u tibdlu l-ilma kif sekwit jew kikollok pompa tagħmel circulation pump. U wara li jikbru ftit, daw kada nżara xin kalla jikilhom li kif ħanajdu jikluhom il-babbux. Wara li jikbru, nagħmluhom fil-pots bil-ħamrija u naqgħaċak fil-wiċċ u nitfoq noddosom fil-fladira. Ok, grazie.